Il-forum li ivvinta il-Ministru Aron Farrugia hu essenzjalment finta. Il-forum konsultattiv tal-ippjanar l-IPCF suppost inħatar biex jiddiskuti materji ta' importanza ambjentali iżda spiċċa jiddiskuti il-Green Walls. Hekk saħqet Estrid Vella minn Flimkien għall-Ambjent Aħjar meta ħabbret li rriżenjat minn dan il-forum li jidher li nħatar għal xejn. Meta l-IPCF beda fl-2020 li NGOs maħtura għal-forum kienu imweda li se jagħtu priorità lil kwistjonijiet ta' pjanar li għamlu l-aktar ħsara, madankollu huma ingħataw istruzzjonijiet biex jifukaw fuq kwistjonijiet mhux essenzjali bħal Green Walls. Fil-fatt, fl-2021 l-IPCF suppost kellu jitratta kwistjonijiet importanti ta' pjanar iżda bil-kemm iltaqa'. Sa dan it-tant saħqet l-FAA fl-istqarrija qed issir ħsara permanenti lill-ambjent ta' madwarna. L-FAA qalet li ma tistax taċċetta l-erda kontinwa tal-wirt Malti li komplit bla waqfin. Fl-istqarrija li fiha tħabbret ir-riżenja ta' Estrid Vella ingħataw b'diversi eżempji tal-erda ambjentali fejn intqalu wkoll li l-attitudni tal-gvern hija waħda ħażina ferm għaliex qed tonqos milli tippjana u kawża ta' dan il-Kunsill Lokali u l-Aqdiet Ambjentali qed jispiċċaw jonfqu ħafna flus biex jappellaw u jikkumbattu kontra deċiżjonijiet li qed jeqirdu l-ambjent. Huma fakru kif diversi weddiet tal-Ministru tal-Ambjent Aron Farrugia sentejn wara li hu tpoġġja fil-kariga għadhom ma seħħewx. L-FAA qalet li l-NGOs u l-pubbliku qed jiġu trattati b'arroganza u disrispett fuq bordijiet fejn jiġu deċiżi l-aktar proġetti ta' ħsara ambjentali. Bl-istess mod, l-awtoritajiet qed jinjoraw it-talbiet tal-NGOs. Fl-istqarrija, l-FAA qalet li matul is-snin li għaddew Malta u speċjalment l-ambjent urbanu rurali ta' Għawdex iddeterjoraw. Il-kwalità tal-ħajja marret għall-ar fil-waqt li l-bini għoli ħarbat il-karattru u l-pajsaġġi tat-toroq tal-bliet u l-irħula ta' Malta u l-infrastruttura ma tistax tlaħħaq ma l-iżvilupp frenetiku żejjed u iż-żieda fit-traffiku. Għal dawn ir-raġunijiet Estrid Vella, rappreżentanta tal-FAA, irriżenjat mill-IPCF peress li ma jistgħux ikomplu jiffurmaw parti minn organizzazzjoni li essenzjalment hija finta.